Robert Abela jibqa' jiddefendi l-predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Intervistat minn ġurnalist indipendenti fuq l-istazzjon Laburista, il-Prim Ministru kien mistoqsi għal darba darbtej dwar il-futur politiku ta' Muscat u dwar jekk hux se jieħu azzjoni fid-dawl tal-aħħar żviluppi. Iżda għal Robert Abela, b'differenza minn Konrad Mizzi u Chris Cardona, m'hemmx inkompatibilità li Muscat jibqa' jirrappreżenta lill-Partit Laburista fil-Parlament. Jiena m'iniex qed nara ebda inkompatibilità bejn li hu jżomm il-siġġu parlamentari tiegħu bħala wieħed mill-membri parlamentari li jirrappreżentaw lill-Partit Laburista. Abela kien mistoqsi wkoll dwar l-iskandlu tal-Montenegro u qal dan id-deal ma kienx diskuss dik il-famuża laqgħa tal-Kabinet f'Novembru li għadda. Qal ukoll li ma jafx ta' mini il-kumpanija MacBridge li semmit f'numru ta' skandli. Minnu xejn dik neskludija b'mod kategoriku li f'dak il-kabinett issemma dwar il-kwistjoni ta' Montenegro. Il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar l-iskandlu tal-infiq ta' fondi pubbliċi minn ministri biex jagħmlu propaganda personali fuq Facebook. Fil-waqt li laqa r-rapport tal-Kummissarju dwar l-Standards, Robert Abela qal li hu kontra l-infetħet inkjesta maġisterjali li poġġiet lil kabinet kollu taħt investigazzjoni kriminali. Fejn inti llum għandek il-kabinet kollu taħt investigazzjoni dwar dan il-każ minn aspett kriminali, jekk jiena tgħidli jiena pożizzjoni tiegħi se tkun se niddefendi bis-saħħa żgur il-pożizzjoni tiegħi u l-pożizzjoni ta' sħab. Mistoqsi dwar il-ftuħ tal-ajruport minn nhar l-erba' u x'miżuri se jittieħdu biex il-popolazzjoni tkun imħarsa, il-Prim Ministru ma daħalx dettalji dwar dawn il-miżuri li fli nhar l-erba' se jiftaħ l-ajruport għal 24 destinazzjoni u mbagħad jiftaħ għal destinazzjonijiet oħrajn fil-15 ta' Lulju.